Bit-tema Ngawdu l-baħar b'responsabbiltà ġiet imnedija l-kampanja annwali ta' Transport Malta immirata biex tippromuovi s-sigurtà u r-responsabbiltà fuq il-baħar. Il-kampanja tħabbret mill-Ministru għat-Trasport Aaron Farrugia u mill-Kap Eżekuttiv ta' Transport Malta Jonathan Borg. L-Uffiċjal ta' Transport Malta Rudolf Muscat spjega affarijiet li m'għandhomx jagħmlu dawk li das-sajf se joħorġu fuq il-baħar bid-dajsa. Nżommu l-speed sewwa viċin l-art u viċin il-bajjiet, noħorġu l-barra biex nkunu nistgħu qed jispidja, diħlin lura fil-port wara xi ġurnata sħiħa fuq il-baħar, diħlin mijiet ta' dajes ta' salt flimkien nagħtu ċans lil xulxin u naħdmu b'kawtela, nibżgħu għall-swimmer zones ma nistax torbot ma' swimmer zone għax tagħmilha l-ħsara u laqqas ideali li tagħmel manuvri viċin ħafna ta' swimmer zone għax jista' jkollok xi għawiem li ħareġ daqsxejn minn ġol swimmer zone nżommu ħluha sejf xorta. Is-sound fejn jidħlu sound fuq dajes fil-bajjiet, naraw li bis-sound li qed nużaw aħna ma nkunux qegħdin indejqu lid-dajes ta' madwarna. Il-kampanja ta' din is-sena se tiffoka fuq kif għandna nevitaw l-inċidenti fuq is-sostenibilità u fuq ir-responsabilità ta' dawk li jużaw id-dajes u dawk li jomu biex niżguraw esperjenza sigura u pjaċevoli għal kulħadd. Il-Kap Eżekuttiv Jonathan Borg qal li fix-xhur tas-sajf it-Transport Malta se tkompli għaddejja b'ispezzjonijiet ta' kuljum u tagħmel aċċenn fuq l-edukazzjoni. L-uffiċjali tagħna ta' Transport Malta se nkunu qegħdin hemm barra biex nedukaw u fl-istess ħin ninfurzaw. L-edukazzjoni tiġi qabel l-infurzar, għax aħna qegħdin hemmhekk mhux biex ninfurzaw biss, imma biex nedukaw il-poplu biex kulħadd ikun jista' igawdi l-bajjiet tagħna u s-sajf li qiegħed magħna. Min-naħa tiegħu il-Ministru Aaron Farrugia spjega li r-responsabbiltà fl-ibħra tagħna mhix biss ta' dawk li jkunu qed isuqu xi opra tal-baħar imma wkoll ta' dawk li jkunu qed jgħumu u appella lil dawk li jbaħħru lill-għaddasa u lill-għawwiema kollha biex jipparteċipaw b'mod attiv fil-kampanja biex jiffamiljarizzaw ruhom mal-linji gwida tas-sigurezza, jadottaw prattiku sostenibbli u jirrispettaw l-ekosistema tal-baħar.